Bernard Grech kellu jċedi għax-xewqa tal-istrateġist li jimpjega miegħu biex jibqa' għaddej b'kawża kontra l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista fost oħrajn. Peregin ħadak li Ried biex ikompli l-kawża kontra l-istazzjonijiet politiċi. Tant il-kawża mhix fl-interess tal-Partit Nazzjonalista li l-istess partit daħal b'żewġ avukati parteċipi fil-kawża biex jiddefendi il-pożizzjoni tiegħu. Minkejja dan, dak li jrid jiddeċiedi xi jsir fid-Dar ċentrali u fuq il-midja tal-Partit insista li l-kawża ma jċedix u Bernard Grech baxxa rasu u qallu illi seta' jagħmel kif jixtieq. F'artiklu fil-Malta Today Peregin innifsu qal li għandu l-barka ta' Grech biex ikompli b'din il-kawża li effettivament tista' twassal biex il-ħaddiema tal-midja nazzjonalista stess jitilfu l-impjieg tagħhom. Skont Peregin, Grech huwa bniedem li jirraġuna. L-impjieg ta' Peregin fid-Dar ċentrali kien qajjem rivoluzzjoni sħiħa fost il-ħaddiema tan-net li inkluż dawk illi meta nfettet il-kawża kontra l-istazzjonijiet politiċi ħarġu kontra tiegħu qatta bla ħabel, iżda issa jidher li r-rabja qed tilħaq livelli ġodda, hekk kif dak li ġie warajhom u jitħallas ferm aktar minnhom għadu għaddej b'każ li jemmnu illi jista' jitelfilhom ħobżhom. Fuq kollox minn barra s-salarju tajjeb illi taħ Grech Peregin għadu blisma fil-Lavin Malta, anki jekk xurilu qal illi se jneħħihom. Kemm Peregin li l-mar fid-Dar ċentrali kien hemm każijiet fejn esponenti tal-Partit Nazzjonalista stess ikkummentaw fuq l-influenza tiegħu fuq dan is-sit suppost indipendenti. Fuq quddiem-net kien il-menta l-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li riċenti reġa' tkellem dwar attakki fuqu. Din mhux l-ewwel darba li Bernard Grech kellu jċedja l-esponenti li fl-aħħar ftit snin iddettaw l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Fosthom deputati bħal Jason Azzopardi u Karela Aquilina u esponenti bħal Manuel Delija. F'intervista mal-ġurnalista One News Bernard Grech ħareġ u għal Peregin meta kien mistoqsi lil min se jipproteġi jekkux lill-istrateġista tiegħu jew lil ħaddiema tal-midja.link. Gidba hija li ngħidu li dik hija kawża kontra l-istazzjonijiet tal-partiti. Dik mhijiex hekk.